Lilħadd it-tajjeb. Illum 23 ta' Awwissu nilqakom għall-quddiesa tal-21 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-kappella dedikata lil Santa Marija Maddalena fuq l-Irdum ta' Ħaddingli. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ġajna ltqajna f'jum il-Ħadd biex infaħru lil Mulej u nfakru il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna b'tama sħiħa fil-ħnina tiegħu. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indima ta' Pietru, Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midimbin qudiem il-Missier, Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejnietom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja, il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Dan jgħid il-Mulej lil Sebna dak li jieħu ħsieb il-palazz tas-Sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn fejn qiegħed. Dakinhar insejjaħ lil qaddej tiegħi Eljakim bin Ħilkija. Inlibsu l-libsa tiegħek u nħażmu bit-terħa tiegħek u nagħtih f'idejh il-ħakma tiegħek. U jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spallejh. Jiftaħu u ħadd ma jagħlaq, jalaqu u ħadd ma jiftaħ. U nwaħħlu bħal musmar ma' ħajt fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. Il-kelma tal-Mulej. Is-salm responsorjali, it-tiba tiegħek Mulej tibqa' l dejjem. Irrodlok ħajr Mulej b'qalbi kollha, għaliex inti smajt kliem fommi. Quddiem l-Alla trid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek flimkien it-tiba tiegħek Mulej tibqa' l dejjem. Irrodlok ħajr għat-tiba u l-fedeltà tiegħek, għax inti kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni,
Kattar lil qawwa fruħi flimkien it-tiba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm fil-għoli jaraf mill-bogħod. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tiba tiegħek mulej tibqa' l dejjem flimkien it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla, kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt taraf moħħ il-mulej, min qatt kien il-kunsillier tiegħu, min qatt tah l-ewwel biex jistħoqlu il-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabex mun Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħini int Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u laħam u riek dan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad id-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Ġesu jibda bid-dialogu fejn jistaqsi d-dixxipli tiegħu li qegħdin finħawi li hemm mill-folol, anzi finħawi pagani Ċesarija ta' Filippu. U fid-dialogu jistaqsihom in-nies jgħidu fuq. Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? It-tweġiba tad-dixxipli tindikanna li l-fama ta' Ġesu kienet fama mhux biss ta' qdusija imma ta' awtorità. Semmewlu l-Ġwann il-Battista, l-Elija, l-Ġeremija, wieħed mill-profeti. Ma Ġesu jrid iwassalhom għal mistoqsija iżjed importanti, fondamentali, li jagħmel ukoll lili u lilek illum. Intom min tgħidu li jien? Għaliex hija importanti din il-mistoqsija ta' Ġesu? Għaliex dak li aħna ngħidu il-fidi tagħna huwa proprju ir-risposta għad-domanda imma Ġesu min huwa għalija? U Ġesu din id-domanda jagħmililna llum. Intom
min tajdu li jien. Jaqbes Xmun bin Ġona, l-Evanġelista Mattew jgħidilna Xmun Pietru jantiċipa l-isem li se jagħtih Ġesu, u jgħidu inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Il-Messija għar-raġel ludi kien dak kollu li il-mulej wiegħat il-persuna li kienu qegħdin jistennew biex jeħilsu mill-jaħsar tagħhom. Ġesu għandu bżonn jibda jgħallem minn dan il-mument minnu il-Messija li jibgħat Alla, mhux bil-fors dak li nixtiequ aħna li jibgħat Alla l-missier. Imma Pietru iżid xi ħaġa oħra importanti li Ġesu jgħidlu int bin Alla l-ħaj. U allura Xmun jaraf lil Alla bħala missier Ġesu għax juża l-kelma iben. Hija xi ħaġa li Ġesu wkoll jikkonferma meta jgħidlu mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan imma missieri li hu fis-smewwiet. Ġesu jikkonferma l-identità tiegħu ma jikkonferma wkoll li hu iben il-missier li hu fis-smewwiet. Wara kollox meta għallimna it-talba tiegħu hekk għallimna ngħidu missierna li inti fis-smewwiet. U anke fil-qawmien mill-imwiet meta jitkellem ma' Santa Marija Maddalena li qegħdin fil-kappella taħ jgħidilha mur għand ħuti u għajdilhom li jiena sejjer għand missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Id-dialogu ma' Pietru ma jaqafx. Ġesu ma jirrikonoxxix biss li Pietru fisem kull wieħed waħda minna irrisponda tajjeb, imma jifhem li din il-fidi dan l-arfin ta' Ġesu imnebbaħ minn missier tas-sema u għal-blata li fuqu u li fuqha irid jibni il-komunità tiegħu. Il-blata li fuqha Ġesu jibni il-Knisja tiegħu, il-komunità ta' dawk li jemmnu fih bħala iben il-missier, il-Messija, huwa proprju il-fidi li esprima Pietru. Pietru huwa waħda minn daw il-ġebliet li permezz tagħhom Ġesu se jibni il-Knisja tiegħu li hija d-dar ta' Alla. Ma din id-dar ta' Alla li hija l-Knisja aħna il-koll mibnija fuq il-blata li huwa Ġesu stess. Din hija l-blata li fuqha jibni il-Knisja tiegħu u s-setat tal-mewt ma jistgħu xejn kontra iben Alla l-ħaj. Hawnhekk Pietru jirrikonoxxi li il-mulej, il-missier tas-sema mhuwiex statwa tal-ġebel jew tal-injam jew tal-bronż jew tal-fidda jew tad-deheb, imma huwa Alla ħaj. U Alla ħaj li jista' jagħti r-risposta għal dak li iżjed jifnina it-teddida tal-mewt. Il-marti beżżana għax għalina ġustament u għal-għadba tal-erda ta' ġisimna, tal-mewt. Is-setat tal-mewt ma jistgħux jelbu lil komunità mibnija fuq il-fidi fiben Alla l-ħaj, Alla tal-ħajjin mhux tal-mejtin. U lil Pietru fisimna l-koll jagħtih responsabilità kbira. L-infietaħ mhux kwistjoni ta' prestiġju jew ta' poter, imma responsabilità. Jekk aħna naqraw sew l-ewwel qarji li smajna fejn tissemma wkoll iġbija tal-infietaħ. L-infietaħ mhumiex sempliċement jiena nikmanda, jiena niftaħ u nagħlaq, imma jiena rrid nieħu ħsieb. L-infietaħ huma r-responsabilità li inti tħares lill-komunità. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet. Mela inti responsabbli li din is-saltna fuq l-art hija l-Knisja, din il-weda li niltaqgħu Alla l-ħaj, inti tieħu ħsiebha tkun għaddej tagħha. Li torbot u tħoll mhuwiex biss is-seta fuq il-ħażen u s-seta li teħles, għax inti li tħoll huwa li teħles, li torbot
inti is-seta fuq il-ħażin li torbtu biex ma jibqax jagħmel ħsara. Imma wkoll is-seta li tgħallem. Għax it-tagħlim huwa dak li jagħti il-veru ħelsien, it-tagħlim huwa dak li jeħles mill-inganni u mill-qerq ta' Satana. Ġesu jgħidilhom isma' titkellmux fuq din il-ħaġa issa għax l-ewwel irid jgħallem lilhom u din il-ħaġa se nsegwuha fil-ħdud li ġejjin. L-iskola diffiċli li fiha Ġesu jgħallem l-ewwel lill-grupp żgħar tiegħu il-core group bħalma ngħidu llum xi tfisser tkun Messija, il-Messija mibgħut minn Alla. Imma x-xhieda ta' Pietru hija x-xhieda li aħna inkomplu nżommu bħala l-blata li fuqha mibnija l-komunità tagħna. Li meta Ġesu jistaqsina imma jien min jien għalik, aħna mingħajr tlaqliq flimkien ma' Pietru mnebbaħ minn Alla ngħidulu inti l-Messija, il-midluk tal-mulej, dak li aħna qed nistennew, inti iben Alla l-ħaj. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nisemgħu il-mulej Ġesu jistaqsina imma min jien għalik? Jew nitolbu id-don tal-Ispirtu Qaddis tal-mulej li mhux biss inebbaħna imma jgħinna nistqarru il-fidi l-imħabba t-tama tagħna b'Ġesu li ben tal-ħaj. Nitolbu kal-Papa s-suċċessur ta' Pietru biex quddiem il-Knisja, quddiem id-dinja jibqa' jagħti x-xhieda sabiħa lil mulej Ġesu huwa l-iben ta' Alla l-ħaj. Nitolbu għalina l-koll il-Knisja li l-mulej Ġesu bena fuq il-blata samma tal-fidi tagħna biex aħna ma notru qatt u nibqgħu nafdaw fil-ħnina tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Nitolbu għal kull min huwa milqut mill-pandemija tal-COVID-19, għall-awtoritajiet tas-saħħa, għall-awtoritajiet tal-istat biex il-mulej jagħtina den, għoża u saħħa. Nilpolbu għal parroċċa ta' Ħaddingli li f'dan ix-xahar ta' Wissu qiegħda tilqana f'din il-kappella ċejkna u sabiħa ta' Santa Marija Maddalena u li llum qiegħda tiċċelebra l-festa titolari ta' Marija Assunta biex il-mulej ikun il-faraġ u l-ħarsien ta' din il-komunità għażiża. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet, mod speċjali dawk li mietu mewta vjolenti. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna l-fuq, niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier, fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' Santa Marija Maddalena u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieба u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajta din. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażin. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda għall-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tjiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbu f'kollox bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella dedikata lil Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli li normalment tkun miftuħa darba fis-sena fit-22 ta' Lulju għal-festa ta' din il-qaddisa. Infakkarkom li d-dispensa tal-obbligu tal-quddies tal-ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex fiċ-ċirkostanzi preżenti isegwu il-quddies mid-dar. Il-persuni mhux vulnerabbli huma mistiedna jattendu għall-quddies filwaqt li jkomplu josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19. Ninformawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu lit-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.